Alfred Sant, il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew, qal li l-Parlament Ewropew qed jinjora d-dibattitu dwar il-mudell soċjali Ewropew. Alfred Sant qal li jeħtieġ ta' diskussjoni profonda dwar jekk l-istrutturi politiċi mibnija mill-predeċessuri tagħna u mhix qed jirrispondu b'mod adattat għal bżonnijiet tal-Ewropej. Fakkar kif mejju li għadda ċittadini Ewropej u rew li jridu bidla fid-direzzjoni tal-Ewropa, bidla li jista' jkun li jridu jarawha wkoll fil-Parlament. Alfred Sant sostna li l-aġenda tal-Parlament Ewropew hija falliment kbir kif qed tkun iddominata minn estremisti politiċi u populisti. Fuq kollox saħaq li jistenna li fejn hemm bżonn ta' bidla fl-Ewropa issir għal ġid taċ-ċittadini nfushom. Il-membru parlamentari Ewropew Miriam Dalli ntażlet mill-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi fil-Parlament Ewropew biex taħdem fuq rapport li għandu jwassal għat-tnaqqis tal-emissjonijiet mill-vetturi, dan billi jkunu emendati regoli dwar iċ-ċertifikazzjoni tal-karozzi. Meta indirizzat il-Kumitat responsabbli mill-Ambjent, Miriam Dalli qalet li t-tniġġis fl-arja għandu impatt dirett fuq is-saħħa tal-bniedem. Hija qalet li fattur ewlieni li jwassal t-tniġġis fl-arja huwa l-emissjonijiet mill-vetturi. Miriam Dalli stqarret li hija temmen li għandu jsir sforzi kbar fuq livell Ewropew biex jitnaqsu l-emissjonijiet, dan sabiex b'dan il-mod jonqos il-mart respiratorju u anke mwiet ikkawżati mill-arja mniġsa.